Il-mexxej Laburista Joseph Muscat appella biex il-pazjenti u l-qraba tagħhom ikunu id fit mal-infermiera u l-care workers għaliex qal li kieku ma kienx għalihom is-sitwazzjoni fl-isptar Mater Dei hija ħafna għar. Għall-Partit Laburista x-xogħol li qed jagħmlu huwa mhux biss professjonali iżda wkoll vokazzjonali. Waqt iż-żjara fil-kwartieri tal-Union tal-Infermiera l-Qiebel fil-Mosta, Joseph Muscat qal li l-infermiera, il-care workers u l-pazjenti il-koll għandhom bżonn lil xulxin. Il-President tal-MUMN Paul Patch qal li s-servizz fl-isptar ma jiddependix biss miż-sbuħija tal-bini iżda minn servizz tajjeb. Qal li l-MUMN ippreżentat lill-Gvern proġett iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea li jsolvi l-problema tal-iffullar mingħajr ma jitnaqsu s-servizzi iżda ma sabitx appoġġ mill-Gvern. Waqt li ppreżenta kopja ta' dan il-proġett lil Joseph Muscat, Paul Patch żied jgħid li l-MUMN lesta taħdem mal-Partit Laburista. Il-mexxej Laburista qal li żball fundamentali li sar fis-settur tas-saħħa kien illi l-Gvern illimita n-numru ta' infermiera ġodda biex issa qed jiddaħħlu infermiera barranin. Il-Partit Laburista mhux se jwiegħed affarijiet qabel l-elezzjoni u wara jagħmel mod ieħor u lanqas mhux se jifferma affarijiet illi ma jemminx fihom. Qal ukoll li l-Partit Laburista se jkun qed jeżamina b'serjetà il-proġett ippreżentat mill-MUMN. Jakkumpanjaw lill-mexxej Laburista kien hemm id-deputati Mary Louise Coleiro Preka u l-Professur Anthony Zammit.